Dak li għadda ballum barra, kienet partita diffiċli għal Valletta biex neku pieta nsistew ħafna u dana u suda u kol li tefa oli. Bindi l-azzjoni dana friki ta' Braunovic zarb nizel ballum fil-kaxja l-laferla biex jiskorja u jifta l-skor għal Valletta. U bat naraw dana safe sabiħ ta' Ċini illi l-lum irritorna fil-lastie għat-tim tal-Valletta. Hawnhekk naraw draw Daniel Teuma jiskorja għal Pieta fil-tieni taqsima wara biss 9 minuti wara pasta Likali. U bat wara biss iżda 2 minuti Valletta jiskurjaw il-gol tar-rebħa. Manajlovic jirċievi dan il-ballum mill-ewwel festa.